Il-festa tradizzjonali f'Ħażebuġ ħadet il-ħajja f'forma differenti dik ta' ktieb tfal. B'inizjattiva ta' 12th May Band and Social Club tinida ktieb li jinkorpora storja fittizja mibnija madwar il-karattru prinċipali ta' Daniel li jmur għal-festa ta' San Filip f'Ħażebuġ. Il-ktieb jismu il-festa man Nannu Leb fir-rakkont jisemmew diversi termini relatati mal-festa Maltija li jitfissru tul il-ktieb kollu. Il-pubblikazzjoni hija mill-penna ta' Andrew Borg u l-kliem huwa akkumpanjat bil-istruzzjonijiet ta' David Schembri. Ir-rakkont laqqa l-tfal ta' età bikrija ma' dak li normalment jiġri fil-festa li ilha nieqsa mit-toroq u l-imsieraħ tagħna għal dawn l-aħħar sentejn minħabba l-pandemija. Kien għalhekk li nħass il-bżonn li jitfal fir-raħal b'mod speċjali dawk li attendu l-iskola primarja San Ignazju jersu aktar qrib u jesperjenzaw it-tradizzjoni tal-festa Maltija. Dan qed isir fid-dawl tal-fatt li t-taħlit fil-komunità u l-ħajja maġra tista' tellef l-interess ta' tfal mit-tradizzjonijiet Maltin. Il-President tas-soċjetà Marjella Mizzi spjegat kif din il-ktieb indirizza din l-isfida partikolari bilan li ma jintilifx il-wirt kulturali. Però nixtiequ aħna bħala soċjetà nrawmu fit-tfal din imħabba għal-festa ta' San Filip, għal-qaddis ovvjament, u għal dak kollu li jiġri f'Ħażebuġ. Ġifieri nisperaw li bdi l-okkażjoni tal-lum għamilna ftit avanz. Din l-inizjattiva rabtet mal-proġett akbar li jismu Reviving Our Music Heritage li bħal dan il-proġett tal-ktieb kellu sosten tal-Kunsil Malti għall-Arti. Fit-tnedija ta' dan il-ktieb fl-iskola primarja ta' Ħażebuġ kien hemm is-sehem tal-banda tal-Gazin li animat attività permezz ta' antifoni u għennijiet tradizzjonali. Is-Sur Mast Herman Farrugia Franz stqal li dan il-proġett wiesa' inkluda studju u riċerka li marru lura fi żmien u li reġa' tal-ħajja lill-wirt mużikali rik li għandu dan ir-raħal. Dan li għamilna qbadna mużika antika ta' San Filip antifoni li jmorru lura sal-1101 ta' kompożitur kbir Francesco Azzopardi li fuq dan isiru dottorati fi kompożitur kbir. U għamilna editing u erġena preżentajtnihom il-poplu Żebbuġi fis-7 ta' Mejju f'kunċert il-Knisja bl-orkestra. Hemmhekk kellna ma' 12 l-antifona.